Waqt il-programm TVAM tal-ġimgħa filgħodu ġie diskuss il-każ tal-hruq tal-kimika tal-mercaptan bil-Ministru Tonio Fenech jiddefendi l-aġir tiegħu fil-kwistjoni. Don il-Ministru qatt ma jista' jagħmel magħkom, insomma, ma qatt tagħmel tajjeb. Minflok ġar responsabilità huwa, Tonio Fenech tefa' r-responsabilità fuq il-management tal-Malta. Effettivament il-Ministru ma kienx informat at some point. Jien ngħid kellu jiġi informat imma ma ġiex. Il-management kien ħass li kienet an issue li kien kapaċi jirriżolviju. Fenech ikkonferma wkoll li l-MEPA kienet konxja tal-każ minkejja ir-rapport ta' inkjesta tax xifhem li l-MEPA qatt ma ġiet marfa uffiċjalment. Leo Brincat qal li għalkemm mitluba l-Malta baqgħet m'għaddietx evidenza dokumentata bħal filmati ta' CCTV cameras, dokumenti ta' konsenja u l-inventarju tal-iskart perikolus. Brincat qal li għalkemm il-bord ta' inkjesta qed jgħid li l-każ ġie preskritt għaliex għadda żmien għal dik li hija kontabilità politika u amministrattiva ma hemmx limitu ta' żmien u fid-dawl ta' nuqqasijiet kbar li rriżultaw, Tonio Fenech kellu jidħol aktar fil-fond tal-kwistjoni. Lill-Gvern, in ġenerali, il-missu azzjoni u għamel flok inkjesta kif għamilt inti b'nies li baqgħu mistura sal-aħħar, il-missu għamel inkjesta maġisterja li daħħal pulizija, minti dejjem tkaxkar sajk fuqhom bir-rispett kollu daw kif għamilt anke fuq il-każ tas-Super. Ministru.